Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskuti x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqgħu ma' Mark Vella u s-silta li se naqralkom hija meħuda minn ġabra ta' novelli Ġrajja Maltija ta' Ġwan Mamo li ġew appuntu miġbura u annotati minn Mark Vella. Se naqralkom silta minn Ftarf il-Mazzita iż-Żbiba. Però qabel xejn xi ħaġa dwar Mark Vella. Mark huwa l-awtur tar-romanz X'seta ġralu lil Kevin Cacciattolo, ippubblikat mill-Merlin fl-2014. Ix-xogħol tiegħu fuq il-ktieb Ġrajja Maltija ġej mill-interess akademiku tiegħu fi Ġwan Mamo u fin-narrattiva Maltija bikrija, speċjalment dik li tinsab fil-gazzetti u l-faxxikli. Huwa lettur każwali dwar dan is-suġġett fih dan id-Dipartiment tal-Malti tal-Università ta' Malta. Wara 13 sena fit-traduzzjoni Lussemburgu, Mark kompla l-karriera tiegħu mal-istituzzjonijiet Ewropej f'Malta, fejn jaħdem bħala uffiċjal tal-lingwa ma' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Però ħanaqralkom issa silta minn novella Ftarf il-Mazzita Żbiba. Smajtu x'ġara l-aħwa, il-bieraħ f'xi nofs il-lej mit malaj kalċidon imlaqqa mitwajjob. Ejwa, staqsa ieħor mistaġeb. U ejwa kien marid bl-attakki tal-poplusija, jienet li għat jimbaran f'daqqa. Isktu għax ġej il-karru beħ, ħoros, hiss, bla salib, tarox bxejn, għal taħt is-siġra, xi ġerru, U tfal jiġru wara jajtu u nisa taħabba ħafna jobsqu fl-art u jagħmlu salib fuq żaqhom u jħarsu ikreħ. Tarox, killu għal ta' xejn li tagħmel karitu f'omrok la ma tkunx paċi miegħu. Qal wieħed imaxxex li kien qed jiġbor iż-żibel u waqaf f'daqqa jħares. Min did-dinja ma għandna xejn u li tagħmel is-sib jgħid telerwieħ. Qal ieħor ibeħ il-karawett. Trop kinna u trop insiru. Issa xħu, qal ġakki tal-bigilla hekk kif spiċċa mill-lajta bigilla sħuna. X'jiswa li tisma' l-qiddiesa tal-ewwel la darba barka ma jkellekx, qalet ċikkada kemm waqfet waqt li kienet ġejja minn fuq il-mastella tal-ħasil. Inti x'tara bajnek, kien roġol twajjob tant, toni tant li tit biex trajjat. Erħilu jmur fl-ebbissi. Qal ieħor jollidu mċabsa waqt li waqaf mix-xogħol ta' taħmil ta' fossa. U ma tarawx li kalċi kien meġnewn. Ħalli jieħu għal taħt is-siġra hemm la kisira ma ta' fewq. Lebbissi iżjed ħomor mill-bandiera li gawda. Gemgemet Mari Rose li kienet imbabqa mill-ġlida manja l-maġarita li għajrita minn kollox. Mhux don għandek tgħid, imma ħaqqu bla fonorol u li fl-aħħar tal-mazzita sop iż-żbiba. Kisru ieħor bħal ċappas bil-meraq ta' ikla patata tal-gaxin. F'dan il-ħin għaddit motor kar tiġri b'50 mil fis-siegħa. Sebħet għodwa li taxxa il-Malta. Smajtu huwa d-disgrazzja li ġrot il-bieraħ l-aħwa. Lex ġara jaqgħu. Nofu mitkalċi. Le, ma ħoġa għandha x'taqsam. Mela l-bieraħ waqt li kien għaddej il-karru bla salib b'kalċidon, ċorma nies li kienu jitkellmu jgħidu taħħem fuqu. Kif kienu medijin u mitlu fin fis-saħna tad-diskors, għaddit motor kar mitlufe, ma ratomx u seħqet il-xjerba minnem. Kienu wiżu tal-bużnajk, vestru ta' karċaħni, Mari Rose ta' burdliqu u Stejfen ta' zavzav. Tajritom lejn is-sema firr, min bsaqaħ b'taħmil il-fossa, min bideħ ċabsin bil-bar u min b'xofteħ imdelka bikla gaxin tal-Ingliż. Mhux huma li kienu jikkummentaw fuq it-twajjeb kalċidon u mela min tridhom ikunu f'ġieħdi kommok. Issa nilqa' lil Mark hawnhekk. Għandna ftit mistoqsijiet għalik kif inti Mark? Tajjeb, grazzi tal-istedintuni. Grazzi lilek tal-li lqajt l-istedjana tagħna. Mela, Ġwan Mamo huwa meqjus ġeneralment bħala kittib soċjorealist, imma kif tajt int fl-introduzzjoni, it-tikketta tas-soċjorealiżmu ma tantx toqgħod komda fuq ix-xogħol ta' Mamo. L-iktar għax kontrarju għall-kittiba l-oħra tal-għamla soċjorealista, Mamo jevita r-rappreżentazzjoni tal-ġlieda tal-klassi u minflok jiffoka fuq klassi waħda, is-sottoproletarjat. U lanqas jidher li juri ħafna empatija lejhom, sa ċertu punt l-isfruttament jew in-negliġenza soċjali lejhom tidher bħala it-tort tal-injoranza u l-guffaġni endemika tagħhom. Fejn tinstab mela is-soverżjoni ta' Mamo? Mistoqsija tqila di, issa mistoqsija tal-Università. Iva. Però Mamo li għandu interessanti u għalli għalkemm aħna nsejħulu kittib soċjorealista jew realista u verament jgħat
flimkien ma dawk l-awturi pal Giusello l-Mercer, Giuse Orlando, Giuse Bonnici, u awtur differenti għal fatt li għal-kemm jgħat fuq ix-xelluk politiku, pero ma jippreżentax mill-ewwel programm politiku. Iħares bħarsa verament kritika, bħarsa traġika, lejn il-klassi tal-ħaddiema u lejn il-negattiv tagħha biss. Oliver Frigieri jitkellem dwar it-traġedja nazzjonali maħlula farsa. Ġifieri Mamo jara it-traġedja li għaddejja mill-klassi tal-ħaddiema jew mill-klassijiet l-iktar baxxi. Jażel l-iktar klassi baxxa, ġifieri mhux il-proletarjat li jaħdem, is-sottoproletarjat dak li ma jafx jaqra, ikun kriminal biex jiekol u ignorant u superstizzjuż, eċetera. U minn hemm joħroġ il-lezzjoni dwar kif il-Maltin huma kif jgħidu wkoll fi storja oħra il-sira tal-klikek, jiġifieri huma l-sira tal-Knisja, tan-nissetana, tal-partit politiċi. Jiġifieri għalhekk huwa differenti mill-kittiba soċjalisti oħrajn għaliex jaqbad jattakka mill-ewwel bis-satira, bil-komiċità u jekk jippreżenta programm politiku huwa imbiet ħafna għadu ġej il-programm politiku, mhux bħal fil-każ ta' soċjalisti oħrajn li diġà huma politiċi fil-kitba tagħhom, politiċi kif nafuhom aħna ġifieri politicians u fil-fatt kienu politiċi bħalma kien l-Mercer. Jaqbad is-sottoproletarjat jara dik l-injoranza u l-injoranza għalih kważi hija ignoranza li ġej mill-fatt li dal-poplu huwa imħolli lura. Però kważi f'Mamo tibda tgħid imma injorant għax Malti, jiġifieri bħalli kieku din hija ħaġa fina fil-karattru tagħna, u għalhekk qajjem ħafna mistoqsijiet u għalhekk ukoll jaqrawh in-nies u jintoġob għaliex jixxukkjak b'dak il-mod u jġelek tistaqsi ħafna mistoqsijiet anki dwar l-identità essenzjali tagħna. Issa marbuta mal-mistoqsija ta' qabel, kemm ta' tiħtort lil qarrej li meta jaqra novella bħal Wizu u Giorgi, storja fuq il-ġuħ u l-qagħda tal-bikki li kienu jinstabu fiha is-sottoproletarjat, isib it-trattament komiku tal-karattri barra minn postu kważi oxxen. Wara kollox, il-kritiċi Taljani tax-xelluk kemm il-darba kritikaw lil Totò, Antonio De Curtis, tal-istess ħaġa. X'tgħidilna? Iva, Malta ma tantx għandna minn dil-kritika bħalma semmejt int ta' Totò fejn wieħed jgħid kittib huwa xellugi, kittib huwa lemini, kittib jaħdem għal kawża tal-klass tal-ħaddiem, eċetera. U fil-fatt fid-daħla tiegħi taqsima fejn tajt Mamo magħna jew mhuwiex. Għaliex Mamo intuża l-ħafna żmien bħala wieħed mill-intellettwali u l-kittiba marbutin mal-Partit Laburista. U għalkemm kien fuq ix-xelluk, anki Mamo stess kien jgħid jiena l-veru indipendent, ġifieri Mamo kien jiddejjaq min jagħmillu it-tikketta tal-partit. U fil-fatt jiena naħseb li Mamo kien jisum xaqleb għal dak iż-żmien fit-tletinijiet bejn il-Labour li għadu qed jitwielet b'xi mod jew qed jiżviluppa qed jikber u bejn il-Partit ta' Strickland li kellu ħarsa daqsxejn iktar kosmopolitana, ħarsa li tħares lejn l-Ingilterra. Jiġifieri anki l-mod kif jitratta lil ħaddiema tibda tgħid imma dana vera kittib xellugi jekk qed jitmellaħ bil-ħaddiema u jgħid kemm ignoranti l-Malti u x'nafin. Dik id-diskussjoni ideoloġika bħalma sara l-Totò hija waħda li bdiet issir ukoll dwar Mamo. Ovvjament dik hija s-saħħa tiegħu li dan mhux kittieb ideoloġiku programmatiku li itik ir-riċetta, ir-riċetta politika, itik is-sitwazzjoni jikkritika bil-ħila tal-kitba tiegħu u lilek iħallilek dik il-mistoqsija u inti tara it-traġedja bħalma qal Frigieri imma b'mod komiku, jiġifieri inti tara xi ħaġa li hija tal-biża' qed titħaq biha u tibda tistaqsi ma jiena għala qed nitħaq b'traġedja tant kbira li kważi mhux se tissolva, li kważi m'hemmx tagħma għaliha. U hemm anki l-oxxenità, oxxenità mhux fis-sens ta' pastażati, imma li tara l-bniedem verament iwaqqgħu bħala klassi fl-ar livell. Insemmejt Wizu u Giorgi hija storja li għandha daqsxejn rabta mar-realtà. Mid-dermet kienet qed tittella l-qampina ta' Camp Narber Kirkara, daw semaw li l-qampina ħadd inqaleb u jkollha l-ikel fiha u allura daw marru jiġru sabir Kirkara u jistennew li dil-qampina tkun mimlija bl-ikel. Li tidher taddaħ u tidher fantastika ħafna, imma anke jekk taqra l-gazzetti ta' żmien u tara ċertu stejjer, kien hemm numru kbir ta' Maltin, faxxa kbira ta' Maltin li kienu hekk jemmnu f'dal-lajjiet, jemmnu fis-superstizzjonijiet u anki kien hemm il-ġuħ li kien iġelhom jagħmlu daħmerijiet biex niftehmu. L-użu ta' dialett fin-novelli huwa partikolari ħafna u mhux biss id-dialett iżda anke l-aċċenti lokali fil-pronunzja ta' kliem komuni.
Partikolari għax jidher li qed iservi skop ulterjuri għal dak tas-soltu li tagħti kulur lokali u folkloristiku lil karattri tal-istorja. Tista' telabora ftit fuq dan? Issa din fuq dialett. Id-dialett jintuża daqsxejn fil-letteratura Maltija l-emmulaw, pereżempju anke Kilin kien juża dialett. Imma f'Mamo dialett isir lingwa oħra. U jsir il-lingwa ta' dil-faxxa li semmini sottoproletarjat, isir il-lingwa ta' dawk li huma verament l-aħħar fid-dinja. Iċri daw tant huma l-aħħar, tant huma aħħarin, tant huma taħtnet. Li laqas biex jitkellmu bil-Malti standard bħalna, daw jitkellmu b'lingwa oħra li hija dialett. U dialett mhux biss li titkellem bit-tof u l-ma tofx, imma anke pereżempju il-pronunzja ħażina tal-kliem. Fabbrika issir frabika, laborer issir labor. Ovvjament il-kliem li tajdhom ħażin huma għodda fidej l-awtur biex hu jitħaq bil-karattri biex joħloq il-konfużjoni u x'nafjien. Jiġifieri id-dialett hawnhekk huwa il-wirt folkloristiku Malti li aħna niċċelebraw u x'hekk nagħmlu festivals ta' dialetti u x'nafjien, festivals tal-ikel Malti, però Mamo jaqbad il-folklor. U flok jgħid għax folklor huwa tajjeb, jaqbad in-naħa negattiva tiegħu. U jgħid nisma' kull wirt huwa tajjeb, kull wirt orali, kull folklor huwa tajjeb. Jew kella jgħidilna il-folklor hemm naħa pożittiva tiegħu kif niċċelebraw aħna da żmien. Però mbagħad hemm naħa li hija negattiva li tista' turik affarijiet profondi, f'dal-każ difetti profondi tal-klassi li qegħdin nitkellmu fuqha. Il-kwistjoni tal-politika ta' Mamo tidher waħda mhux faċli. Forsi għax diffiċli għalina llum nifhmu xena politika li tiftaħ fuq aktar minn żewġ possibiltajiet ta' orjentazzjoni politika bejn Strickland, il-Labour, nazzjonalisti u l-konstituzzjonali. Kif jista' eżempju arrej modern ta' Mamo jifhem din il-linja famuża minn u li tinnanna venut li hija din. La darba terfa fuq spaltek int Labour, imma l-masu mhux bitux din u lil tal-fabbrika ta' New York wieġbu le sieb jien milix Labour, jien Stricklandjan. Ekku. X'nistgħu nikkonkludu? Le, l-ewnet għandek żmien fejn kellek iktar minn partit iktar minn żewġ partiti. F'dak iż-żmien il-Partit Laburista għadu qed jikber, għadu qed isir partit tal-massa u jagħmel alleanza pre-elettorali mal-kostituzzjonali. Kienu jgħidu l-Compact. U hija alleanza soċjalista però progressiva li kienet kontra n-nazzjonalisti li kienu il-partit klerikali, il-partit tal-avukati, tal-professjonisti, eċetera. U mbagħad għandek partit tal-ħaddiema li wkoll qed iħares lejn l-Ingilterra, forsi biex eventwalment nintegraw irwieħna, insiru bħall-Ingliżi, nieħdu drittijiet mal-Ingliż fi dan u mbagħad għandek il-kontinwità, l-integration ta' mintof, eċetera, eċetera. Hemmhekk għandna żerrija anki tal-partiti li għandna llum. Dil-kwotazzjoni hija tajba għaliex għandha żewġ livelli. Dana għallu jekk terfa' fuq spaltek inti Labour, jiġifieri Laborer, għax inti tagħmel xogħol tal-idejn. Imma mażu ma ġbitux. Għax jgħid le sieħeb jien mhix Labour, jiġifieri l-ewwel ma jifhmux li qallu li Laborer, ħaseb li qed jgħidu Laburist. U terġa' jien mhux Labour, jien Stricklandjan, jiġifieri terġa' mażu fl-injoranza tiegħu xorta waħda jagħmel distinzjoni bejn partit u ieħor, għallu iswa jgħidu jiena vera ħaddiem, imma jien mhux mal-Labour ta' ma dak il-partit iż-żgħir, jiena ma' Strickland mal-partit il-kbir, mal-partit l-importanti, mal-partit tal-Ingliżi bħalli kieku, jiġifieri bil-konfużjoni tal-kelma bħalma tqabel, mażu ma jifhimx l-identità tiegħu bħala vera ħaddiem tal-id, bħala Laborer. U terġa' għandu sul arroganza li jgħid le, jien mhux mal-Labour, jien ma' Strickland u jiena qisu livell daqsxejn ola. U ovvjament sitwazzjoni tad-daħ, però mażu huwa s-simbolu ta' Malti dak iż-żmien, jew anki da' żmien forsi, li m'għandux identità tiegħu, ma jafx l-identità tiegħu, u li jidentifika ruħu billi jaqbad ma' bandiera. Bħalma fl-istorja li rajt għandek l-abbissi huma iktar ħomor mill-bandiera li gawda, xi dana intrabat mal-bandiera ħamra mela ħajmur l-infern u ħajkollu abbissi iktar ħomor. Tajjeb, mela, hawnhekk għandna żewġ kotba li ġibt miegħek tgħidilna xi ħaġa dwarhom. Ovvjament u li tinna navont fl-Amerika li huwa ir-Rumanz ta' Mamo. Aħna konna naħsbu qabel ma inġabru dan novelli li Mamo kiteb da biss. Allora konna ngħidu kemm kien ġenjali, imma konna naħsbu li kien fula f'qara ġifieri da kiteb da ktib biss. U kien hemm min isaqsi mala spiċċa jekk il-ktib ta' Mamo, imma għażel jikkritika lin-nies l-karti tiegħu b'mod differenti milli jagħmlu soċjalisti. In-novelli juru li Mamo kellu proġett
letterarju ikbar. Jiġifieri meta inti taqra ir-romanz flimkien man-novelli, tifhem il-proġett organiku ta' Juan Mamo. U Juan Mamo beda jiġi studjat iktar fil-fond fil-fatt din hija l-aħħar edizzjoni annotata, miktuba portografija aħjar iktar fidila lill-oriġinali li ħarġet milux kien ħaħsiba fost l-oħrajn Dr. Adrian Grima. It-tieni ktieb huwa ktieb li wieħed jista' jsib ħafna bħalu. Dan huwa ktieb li jispjega l-ħsieb politiku ta' Antonio Gramsci. Antonio Gramsci kien intellettwal Italjan xellugi, Marxist, li għal-femit tiegħu kien indbat il-ħabs, kiteb id-djarji tal-ħabs tiegħu, u fost l-oħrajn kellu taqsima jisimha letteratura e vita nazzjonali, il-letteratura l-ħajja nazzjonali. U lill-kritiku letterarju, u fil-każ tiegħi fil-każ ta' Kidba bħal ta' Mamo, itik pali kieku ċavetta biex taqra b'mod ideoloġiku il-kidbiet ta' dawn l-awturi, ġifieri u jgħid il-letteratura jekk nanalizza b'dal mod x'rabta għandha mal-ħajja ta' kuljum, x'valur politiku għandha, il-letteratura li naqraw edha hemm biex tagħmlilna ħajjitna aħjar jew edha hemm biex iżżomm ċertu strutturi in place, hija konservattiva. Ġifieri jiena naf ħafna lil Gramsci l-analiżi tiegħu biex imbagħad ippruvajt nifhem il-novelli ta' Mamo. Wasana fit-tmiem, grazzi ħafna Mark. Grazzi lilkom. Wasana fit-tmiem programmi ħor Wiċċ in Wiċċ, narakom il-ġimgħa d-dieħla biex nitagħma awturi jew triċi oħra.